One News ma nstabx ħati ta' nuqqas ta' imparzjalità f'żewġ rapporti li ppubblika xandar wara li l-kap eżekuttiv tas-sit Lavin Malta fetaħ żewġ ilmenti quddiem il-bord tal-Awtorità tax-Xandir u tilifhom. L-ewwel ilment li ressa Chris Pereġin kien kontra rapportaġġ ta' One dwar sentenza tal-qorti fuq allegat sekwestru tal-ġurnalisti f'Kastilja. Il-qorti kienet iddeċidiet li ma kien hemm l-ebda sekwestru u arrest tal-ġurnalisti u liberat l-imputati iżda Christian Pereġin tal-Lavin Malta kien ilmenta li din l-aħbar ma kienx imparzjali. Pereġin kien qal li l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin kien ħareġ stqarrija dwar din is-sentenza iżda One News ma rrapportaħħiex. Tal-Lavin Malta li ressa notifika quddiem l-Avukat tal-Istat u l-Primawla Ċivili biex tinfetaħ kawża kontra l-istazzjonijiet politiċi ta' pajjiżna dejqitu sentenza fir-rapport ta' One News li rreferiet tal-Lavin Malta bħala midja li ssejjaħ lilha nnifisha indipendenti. Għan-nom ta' One News der l-Avukat Jonathan Attard li saħaq lis servizz ta' One News fl-intir tiegħu huwa fattwalment korrett. B'referenza l-argument tal-Lavin Malta dwar l-istqarrija tal-IGM, Dr. Attard qal li l-ebda Kamra tal-Aħbarijiet ma tirrapporta kull stqarrija li toħroġ u ma jistax ikun li wara li l-qorti toħroġ sentenza, il-Kamra tal-Aħbarijiet tieħu l-opinjoni u l-kummenti ta' min jagħmel l-osservazzjonijiet tiegħu fuq is-sentenza tal-qorti. Dwar il-frażi il-midja li ssejjaħ lilha nnifisha indipendenti, Dr. Attard qal li ma jaħsibx li Pereġin ħassu inġurjat għaliex kieku seta' jiftaħ libel u lanqas talab għal dritt ta' risposta. L-avukat ta' One News qal li tal-Lavin Malta ma kellux iħossu aggravat għaliex fil-fatt din il-midja msemmija hekk tiddeskrivi lilha nnifisha. Fuq dan l-ewwel ilment il-maġġoranza tal-bord tal-Awtorità tax-Xandir kien tal-fehma li jiġi miċħud u mhux ippruvat. It-tieni ilment li fetaħ tal-Lavin Malta kontra One News ukoll ġie miċħud u kien dwar rapportaġġ li jirreferi għal rapport li der fuq il-Lavin Malta u li One News ġab l-istqarrijiet li għamlu il-Ministru Edward Zammit Lewis u l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Hawnhekk Chris Pereġin argumenta li x-Xandir f'Malta għandu jkun imparzjali u One News għażel jieħu punt mill-istorja tal-Lavin Malta. Hawnhekk Dr. Jonathan Attard f'isem One News iċċara li r-rapport kien fuq kummenti li għamlu Dr. Zammit Lewis u Dr. Muscat dwar dak li der fuq il-Lavin Malta. Fakkar li anke hawn kieku ħassu inġurjat, Pereġin kien jagħmel dritt ta' risposta jew jiftaħ libel xi ħaġa li ma għamilx. Waqt ismieħ Chris Pereġin kritika li il-membri tal-bord tal-Awtorità tax-Xandir huma maħtura minn partiti politiċi iżda mbagħad qal li għandu fiduċja fil-bord. B'mod ċar fid-deċiżjoni tagħha, l-Awtorità tax-Xandir qalet li ma kienx hemm każ ta' nuqqas ta' imparzjalità minn One News u lanqas li r-rapport ta' dan l-istazzjon dawwar b'xi mod il-kliem.